Fondazzjoni Satar, Bobot, il-Malti bl-intelligenza artifiċjali. Jekk inti student fl-aħħar snin tal-iskejjel primarji jew jinteressak l-għarfien tal-lingwa Maltija, din l-app tottalik. Fondazzjoni Satar qed tniedi l-app il-ġdida Bobot. Il-karattru ta' Bobot se jakkumpanjana biex naraw kif għandna nużaw din l-app. Ejja naraw kif. Tista' tniżżel l-app Bobot billi żżur satar.org.mt jew inkella mill-App Store jew mill-Google Play. L-app tingħaraf mill-isem u l-karattru ta' Bobot li jidher fl-icon tagħha. Kif tniżżel l-app, tintalab tirreġistra. Dan sabiex l-użu tal-app ikun personalizzat, kif se nispjegaw dal-waqt. Wara li tirreġistra, jilqak l-iskrin bil-karattru ta' Bobot, flimkien mal-informazzjoni dwar il-proġett li ġie finanzjat permezz tal-iskema VOPS tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Dan l-iskrin idum ftit ħin jidher, imbagħad mill-ewwel jitla l-iskrin ewlieni tal-app. In-naħa t'isfel tal-app issib 3 linji li meta tafas fuqhom tkun tista' tibdel il-password tiegħek fost l-oħrajn. In-naħa ta' fuq tal-app issib l-aħbarijiet li jinbidlu minn żmien għal żmien u li jinkludu fost l-oħrajn informazzjoni dwar din l-app. Tista' tmur minn aħbar għall-oħra billi tafas fuq il-vleġġa in-naħa ta' fuq tal-iskrin, waqt li l-aħbar tista' tara sħiħa billi tafas fuq l-istess aħbar. Ngħaddu issa għall-eżerċizzji li nsibu fl-app u li ser ikunu aġġornati minn żmien għal ieħor. L-eżerċizzji huma miġbura f'numru ta' livelli. Iżjed ma jikber in-numru tal-livell, iżjed l-eżerċizzju ikun jeħtieġ impenn. L-eżerċizzji inħolqu apposta biex ikun hemm varjetà ta' għarfien, kif ukoll biex isegwu l-qafas tal-ħiliet tal-aħħar snin tal-iskejjel primarji. Ejja naraw xi ftit eżerċizzji. Meta tafas fuq l-isem tal-eżerċizzju u tafas fuq ibda, tiġik il-mistoqsija li trid tirrispondiha skont kif indikat. Wara li tafas wieġeb, jekk ir-risposta tkun tajba, jidher l-iskrin bil-karattru Bobot u l-kelma tajjeb. Għafas il-buttuna kompli biex tgħaddi għall-mistoqsija li jmiss. Jekk ir-risposta tkun ħażina, tidher ir-risposta tajba li tkun bil-kulur isfar. Erġa' għafas kompli biex tmur għall-mistoqsija li jmiss. Skont it-tweġibiet li tkun qed tagħti, l-app tadatta l-mistoqsijiet skont il-ħiliet tiegħek. Għalhekk l-użu tal-intelligenza artifiċjali. Waqt li tkun qed tirrispondi l-mistoqsijiet, ħares lejn in-naħa ta' fuq tal-iskrin biex tara fejn tkun wasalt f'dak l-eżerċizzju. Wara li tlest il-mistoqsijiet kollha fl-eżerċizzju, jitla l-iskrin bil-karattru ta' Bobot u l-proset mistħoqqa skont il-każ. Tista' terġa' tipprova l-istess eżerċizzju biex tmur aħjar, jew inkella tgħaddi għall-eżerċizzju li jmiss. Biex tmur għall-eżerċizzju li jmiss, trid tafas fuq il-buttuna Home. Issa tista' timxi għal livell ieħor u tkompli bil-mistoqsijiet li jmiss, li jistgħu jkunu jeħtieġu naqriżjed impenn. Wara kull eżerċizzju, tista' tafas fuq il-buttuna Sfida sabiex tara kemm il-punt tkun ġibt s'issa u tipprova ttejjeb il-livell tiegħek. It-tagħlim it-tajjeb ma' Bobot, il-Malti bl-intelligenza artifiċjali.